Għalfejn qed nibqgħu nirrepetu l-istess żbalji, dawn huma żbalji li qed iwasslu għal aktar traffiku f'pajjiżna. Hija din id-dikjarazzjoni li saret mill-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex hekk kif fi stqarrija saħqet li hija kontra li jkun hemm karreġġjata waħda biss fi triq il-ġdida tal-Għadira, triq li issa ilha xhur sħaħ biex titlesta b'inkonvenjent enormi għal kull min qed ikun qed jaqsam jew ġej minn Għawdex. Il-GTA qalet li din hija l-unika triq li taqgħat lil Għawdex ma' Malta u allura mhuwiex biżżejjed li triq bħal din ikollha karreġġjata waħda biss. Dan għaliex jekk jiġi xi ħaġa u t-triq ikollha tingħalaq għal ċertu ħin se tinħoloq konġestjoni ta' traffiku. L-Assoċjazzjoni qalet li Għawdex hija destinazzjoni ferm popolari mat-turisti u allura tiddependi minn konnettività effiċjenti kif ukoll konsistenti sabiex in-nies ma jqattawx ħin twil fit-traffiku waqt li qed jivvjaġġaw bejn Malta u Għawdex. Barra minn hekk il-GTA insistiet li l-konnettività ċ-Ċirkewwa diġà hija waħda ferm ineffiċjenti hekk kif it-triq li taqgħat iċ-Ċirkewwa mat-Tramuntana ta' Malta hija waħda traffikuża. L-Assoċjazzjoni qalet li qed jinħoloq kejos kbir meta ħafna nies jitilgħu Għawdex f'daqqa fi żmien ta' festi jew inkella waqt il-btajjel tas-sajf. Fl-istqarrija l-GTA għamlet appell lill-Gvern sabiex jikkunsidra l-impatt tat traffiku li se tikkawża din it-triq jekk issir b'karreġġjata waħda. Intant fl-istqarrija l-Partit Nazzjonalista sostna li tnaqqis ta' korsija l-karozzi fi triq tal-Għadira ma tagħmilx ġid lin-nies iżda se tkun ta' xkil ieħor għal mijiet ta' ħaddiema li jaqsmu lejn Malta kif ukoll se żżid mal-ħafna traffiku li diġà jeżisti fit-toroq Maltin. Il-Partit Nazzjonalista saħaq li meta jkun se jsir tibdil ta' dan it-tip għandu jsir bi pjan u bil-konsultazzjoni meħtieġa.